Ursula von der Leyen mill-ġdid eletta bħala l-President tal-Kummissjoni Ewropea. Mis-707 membri parlamentari Ewropej li vvutaw, 401 ivvutaw favur, 284 jivvutaw kontra. Kien hemm 15 astensjoni u 7 voti illi baqgħu vojta. Members voting 707. Majority of component members 360. Votes in favour 401. Bekk, von der Leyen kisbet it-tieni mandat u assigurat il-pożizzjoni tagħha għal terminu ieħor ta' 5 snin. Von der Leyen ġejja mill-Partit Popolari Ewropew u kellha l-appoġġ tal-aktar 3 partiti favur l-Unjoni Ewropea, l-IPP, is-Soċjalisti u l-Liberali Renew. Issa li von der Leyen kisbet l-appoġġ tal-Kunsill Ewropew u l-Parlament Ewropew, mistenni jibda x-xogħol biex tifforma l-Kummissjoni Ewropea. Ursula von der Leyen kienet l-ewwel magħżula bħala President tal-Kummissjoni Ewropea 5 snin ilu. Wedet illi se tiżgura l-kontinwità tal-inizjattivi u l-miżuri li introduċiet matul l-ewwel mandat. Dan fil-waqt li qalet li se tibqa' taħdem favur trasformazzjoni diġitali u l-irkupru ekonomiku. Von der Leyen wedet li tkun mexxejja b'saħħitha għall-Ewropa fi żmien ta' kriżi u polarizzazzjoni, kif qalet għamlet fl-aħħar tmexxija tagħha. Hija fitxet li ssaħħaħ l-appoġġ minn madwar l-ispettru politiku u għedet li ssaħħaħ l-ekonomija tal-Unjoni Ewropea. Il-politika tad-difiża tindirizza l-immigrazzjoni u segwi politika li tindirizza it-tibdil fil-klima. Qalet ukoll li se tgħin lil bdiewa li jagħmlu protesti kontra dak li sejħu l-burokrazija tal-Unjoni Ewropea u ir-regoli ambjentali.